nistqar magħkom li f'dan l-avveniment li huwa annwali meta niġu biex nippremjaw dan il-premju tal-President tal-Kreattività, dejjem ngħid kemm għandna min qiegħed jipprova jiżviluppa ħsieb ta' kif nistgħu nibnu r-reżiljenza fil-persuni, inkunu kreattivi u noħorġu dak il-potenzjal kreattiv u artistiku. U allura kemm mhux biss qed isir ġid fil-komunità, imma kemm qed isir ġid fl-individwi. U ta' dan jien irrid ngħid grazzi kbira lil Mr. Alfred Camilleri li kien il-moħħ wara il-bidu ta' dan, ġifri 7 snin ilu, meta ingħata l-bidu għal dan il-premju, imma wkoll irrid nagħti ħajr lill-Arts Council li jiena naf kemm hija diffiċli biex tagħżel mis-submissions li jkun hemm. Naf għaliex Professur Karl Borch li għandu fidejh l-għażla ta' proġetti li jidħlu fil-talaqdiet volontarji minn funds tal-Istrina, naf kemm jitħabat u allura għandi idea ta' kemm tkun diffiċli biex tagħmel dan l-għażliet. Imma is-sabiħ ta' dal-fond huwa li b'mod innovattiv nippruvaw nindirizzaw diffikultajiet, nippruvaw nindirizzaw dawk ħanajdu hekk il-diffikultajiet li l-individwi jew il-grupp partikolari ikun qiegħed jiffaċċja. U naħseb li bla dubju ta' xejn qed jirnexxilna li x'anke minn numru ta' organizzazzjonijiet li għandna din is-sena, il-varjetà dejjem qed tkun aktar wiesa' u aktar qed nolqtu gruppi. Ħadd gost ħafna lis-suġġeriment li sar is-sena li għaddiet li fejn għandna proġetti li m'għandhomx jifqu wara sena imma għandhom ikunu għax huma proġetti sostenibbli u li jagħmlu ħafna ġid, din is-sena ġew introdotti u għandna jekk minn is-sera żball xi 3 organizzazzjonijiet li se jkunu għaddejjin propju b'dawn il-proġetti ħalli nkunu nistgħu ma jkollniex għalfejn jifqu bl-iskossi imma dak il-ġid li jkun qed isir jitkompla għal numru ta' snin. Jiena rrid nifraħ lil kull organizzazzjoni li s-sottomettiet u forsi ma ntażlitx ukoll imma mbagħad nifraħ aktar u aktar lil dawk l-organizzazzjonijiet li ġew il quddiem dawn l-ideat innovattivi, kreattivi ta' kif aħna nistgħu nibnu dik ir-reżiljenza li kull persuna għandha bżonn fil-ħajja, imma mbagħad nafu li fostna ikun hemm min għandu bżonn aktar. U allura dawn l-ideat differenti minn tas-soltu ta' kif nistgħu nixprunaw il-potenzjal tal-persuna u li nislu fiha dik il-persuna, l-konfidenza u allura wkoll tħoss id-dinjità u tħoss li qed tingħata rispett għax hija kontributur ivvalutat, jiena nħoss li verament qed tagħmlu xi ħaġa kbira, qed tagħmlu xi ħaġa importanti fid-dinja tal-lum, qed tagħmlu xi ħaġa imprezzabbli għal komunitajiet diversi tagħna. Allura nawguralkom biex tkomplu tkunu kreattivi, innovattivi, tkomplu tħabblu ras il-Malta Arts Council u l-uffiċjali min-naħa tal-uffiċċju tiegħi ħalli meta niġu għall-għażliet tkun iktar u iktar diffiċli ħalli dejjem ikollna l-aqwa u l-aħjar proġetti kreattivi, innovattivi ħalli nagħmlu l-ġid mal-individwi u mal-komunitajiet tagħna. Grazzi.